Jina qabel ma marat George, il-hospice sempliċement kont naf. Nirċivi is-Sunflower Campaign f'Mejju kif tirċivija l-familja kollha, nimlija, nagħmel ċekk u nibatilhom u niqafhem. Mur li f'Mej ta' 2008 ħanimlija u nibata u 3 ġimgħat wara jiġi diagnosed bil-kanser. Ibsa u dik il-ħaġa li ikollok xaġa sekka żiża u taraħi bati. U ma tista' tagħmel xejn, għax kieku forsi tgħid hemm option ta' operazzjoni jista' jopera ruhom, imma ma setax. U domna 2 sentej u 3 xhur sakemm mietu mbagħad. Nibda ngħid kemm li ma nisma' leħnu. Għandi l-mobiles pers li hu kien isifer. Il-mobile tiegħi u tiegħu dawk fil-kexxuna din. Għax għandna l-messaġġi ta' bejnietna. Issa, edha bil-hospisu. Ta' kemenuni huma tal-ħafna li tawni huma qed intihom ftit jien. Bit-telefonata tiegħek fis-skiet il-hospice ikomplu jagħmlu ħafna ġid.